L-istorja tiegħi hija xhieda tal-qawwa tal-fidi u tas-sabar. Kollox beda b'sejħa divina li bidlet għal dejjem il-kors ta' ħajjitna. Kienet lejla normali fur tal-Kaldin meta żewġi Abraham qajjimni, bajnejh jixelu b'intensità li qatt ma kont rajt qabel. Għalli bleħen imriet bl-emozzjoni, Sara Alla kellimni. Qed jordnanna nħallu artna u mmorru lejn post li hu se jurina. Nistqar li l-ewwel reazzjoni tiegħi kienet ta' nuqqas ta' kredulità. Inħallu kollox warajna? Il-familja tagħna, ħbiebna, dak kollu li konna nafu? Imma kien hemm xi ħaġa fil-konvinzjoni ta' Abraham li siktet id-dubji tiegħi. L-għada filgħodu bdejna l-preparamenti. Waqt li kont qed nippakkja l-affarijiet tagħna, kull oġġett kien ifakkarni fil-ħajja li konna se nħallu warajna. Il-biża' tal-mhux magħruf kien qed jitqabad mal-eċitament tal-avventura f'qalbi. Il-karovana tagħna telqet ma' sbieħ il-jum tħalli warajja l-kumdita tad-dar. Hekk kif avvanzajna fid-deżert iffaċċjajna mal-tempati tar-ramel li kienu qed jgħeddu li jiblawna u lili kesħin silġ li friżaw għadamna. Imma ma' kull pass il-weda talla kienet timbuttana l-qudiem. Il-jiem saru ġimgħat, il-ġimgħat saru xhur. Il-fidi tagħna ġiet ippruvata bosta drabi, imma ma' kull prova ħriġna aktar b'saħħitna. Abraham kien imexxi b'determinazzjoni soda, għajnejh dejjem fissi fuq l-orizzont ifittex l-art imweda. Fl-aħħar wara vjaġġ eżawrjenti wasalna Kanaan. Hekk kif irfist fuq dik l-art barranija ħassejt taħlita ta' sollif u apprensjoni. Dan kellu jkun id-dar il-ġdida tagħna, il-bidu ta' ħajja ġdida. Ftit kont naf li din kienet biss l-ewwel minn ħafna avventuri straordinarji li kienu qed jistennewna. Is-snin kienu għaddejjin u magħhom kibret u ġeħsiket f'qalbi. Kull qamar ġdid kien iġib it-tama biex biss titfarrak mir-realtà krudila tal-ġuf vojt tiegħi. L-infertilità kienet del kostanti tfakkira morra tal-weda li għadha ma seħħitx. Abraham, il-kumpan fidil tiegħi, kien jipprova jfarraġni. Sara kien jgħid waqt li jżomm idejja mġeda Alla wiegħed li se nkunu l-ġenituri ta' nazzjon kbir. Irridu nafdaw fil-ħin tiegħu. Kliemu kien sinċir imma kont nara d-dubju f'għajnejh jirrifletti tiegħi. In-nisa tal-komunità tagħna kienu jitkellmu taħt il-sin meta ngħaddi. Il-ħarsa ta' kompassjoni tagħhom kienet qisha staletti f'qalbi. Kemm il-darba staħbejt fit-tinda tagħna inxerred moħħsiket nitlob lil Alla għall-miraklu. Is-snin saru deċenji. Ġismi xieħ u miegħu it-tama li nsirhom deret qed tidbil bħal fjura fid-deżert. Kull tarbija li twildet fil-kamp tagħna kienet fakkira ta' uġieħ ta' dak li ma stajtx ikolli. Lejl wara lejl kont nistaqsi lili nnifsi għaliex Alla? Għaliex sejjaħtilna għal din il-vjaġġ biss biex tiġdilna l-ferħ tal-ġenituri? Il-fidi li darba kienet taqbad b'intensità issa kienet qed titfantas medda mit-tempesta tad-diżillużjoni. Imma anke fil-mumenti l-aktar mudlama fjamma żgħira ta' tama kienet tippersisti. Forsi ħsibt Alla kien qed iħejjina għal xi ħaġa li lin mill-fema tagħna. Min kont jien biex nikkontesta t-toroq tiegħu? Hekk jum wara jum kont inqum niffaċċja d-dinja b'bissima sfurzata u nkompli nimxi ma' ġenb Abraham. Il-vjaġġ tagħna kien għaqdu l-bogħod milli jintemm u ma kellix li tkun idea tas-sorpriżi li d-destin kien għaqdu qed iżomm għalina. Id-disperazzjoni tista' twassal anke lill-aktar għaref biex jieħu deċiżjonijiet imprudenti. Fil-każ tiegħi waslitni għal għażla li kienet se tbiddel il-kors ta' ħajjitna għal dejjem. Agar, il-qaddejja Eġizzjana tiegħi, kienet żagħżugħa u fertili. Għajnejha kienu jixelu bil-vitalità li nkont lift żmien ilu. Kien flejl blarqat li l-idea tfaċċat f'moħħi ċara daqs id-deżert taħt id-daw tal-qamar. L-għada filgħodu b'qalbi tqila sejjaħt lil Abraham. Għażiż tiegħi għidtlu bleħen imriet il-mulej żamni milli kolli tfal. Jekk jogħġbok ingħaqad mal-qaddejja tiegħi? Forsi nista' nibni familja permezz tagħha? Abraham treddet għajnejh juru ħafna emozzjonijiet. Imma jien insistejt immexxija minn xewqa qawwija li nara l-weda tal-lasseħ anke jekk mhux permezz tiegħi. U qabel u malajra gar inqabdet ila. Fil-bidu ħassejt taħlita ta' sollif u tama. Fl-aħħar konna se jkollna werriet. Imma hekk kif żaqqa gar bdiet tikber xi ħaġa mhux mistennija kibret fija, għajra qrida li kienet qed tivvelena ruħi. Agar li qabel kienet sottomessa issa bdiet ħares lejha b'disprezz. Kull ħarsa, kull mossa tagħha donna kienet qed tajjat, jien nista' nagħti lil Abraham dak li inti ma tistax. It-tensjoni fit-tinda tagħna kienet tista' tmissa bidejk dens bħaċ tad-deżert. Ma stajtx nissapporti. F'mument ta' rabja trattajt lil Agar bl-aħrax sfurzajta taħrab fid-deżert. Il-ħtija ħakmet lili mill-ewwel imma l-gburija żammitni milli nsejħilha lura. Jiem wara Agar irritornat tgħid li kellha laqa' ma' Anġlu.
Hija weldet li l-ismel u għalkemm ippruvajt inħobb lit-tifel kull darba li rajtu kont niftakar fin-nuqqas tiegħi. Din id-deċiżjoni meħuda fl-eqel ta' disperazzjoni kellha konsegwenzi li kellhom jestendu għal ġenerazzjonijiet. Tallimt bl-aktar mod ibes li tipprova ġiel li talla jwassal biss għal aktar uġigħ u konflitt. Il-vjaġġ tagħna ħadna f'artijiet strambi fejn il-periklu kien jistenna fid-del tal-palazzi tal-Faraħuni u Slajten. Dawn l-esperjenzi pruvaw mhux biss il-fidi tagħna imma wkoll l-imħabba u l-impenn tagħna lejn xulxin. L-ewwel prova ġiet fl-Eġittu. Il-ġuħ kien qed jaħkem Kanaan u sfurzana nfittxu kien fl-art tal-Faraħuni. Hekk kif konna qed nersqu lejn il-fruntiera, Abraham ħares lejja bitħassib. Sara, għal bleħen baxx u miġbud, ġmielek jista' jkun il-qerda tagħna hawn? Għajt li inti oħti sabiex jitrattawni tajjeb minħabba fik u ħajti tiġi frankata. Qalbi nafsed bil-biża' imma it-rasi. Ftit konna nafu li dan l-att ta' preservazzjoni personali kien se jwassalna fil-qalba tal-palazz tal-Farawn. Ħaduni fil-kmamar rjali ġismi jirtoqt bil-biża'. Il-Farawn misħud biġmili tratta lil Abraham ġenerożità kbira. Imma kull rigal li rċieva kien qisu sikkina f'qalbu ifakru fil-prezz li konna qed inħallsu. Għaddew lili bla tmiem bit-teddida kostanti tħun fuqna. Tlabt bħerqa nitlob lil Alla għal protezzjoni. U wieġeb. Il-Farawn u d-dar tiegħu ntlaqtu minn pesti u kixfu l-gidba tagħna. Snin wara sitwazzjoni simili ġrat f'Gerar mar-re Abimelek. Għal darb'oħra il-biża' ġelna nirrepetu l-istess gidba. Din id-darba iżda Alla intervjena qabel ma seta' jsir xi ħsara billi der fis-solom tar-re. Dawn l-esperjenzi għalmuna lezzjonijiet prezzjużi dwar il-fiduċja f'Alla u f'xulxin. Irrealizzajna li l-fidi tagħna kellha tkun aktar b'saħħitha mill-biża' tagħna u li l-verità għalkemm diffiċli kienet dejjem l-aħjar triq. Ħriġna minn dawn il-provi aktar maqudin u b'fehim aktar profond tal-qawwa u l-protezzjoni tal-Alla. Kull sfida meluba kienet fakkira li konna fidejn l-Omnipotenti u li hu qatt ma kien se jabbandunana. Kien fora nofsinhar sħun li ħajjitna nbidlet għal dejjem. Kont qiegħda fil-bib tat-tinda infittex serħan misħana qawwija meta l-maħt tliet irġiel resqin. Abraham dejjem ospitabbli ġera biex jilqagħhom. Kien hemm xi ħaġa differenti f'dawn il-viżitaturi. Arja ta' misteru kienet ħaddinhom u l-ħarsiet tagħhom donnom kienu qed jippenetraw ruħi. Waqt li Abraham kien qed jaġġel biex iħejj ikla, jien kont moħħi fit-tinda nisma' b'attenzjoni l-konversazzjoni. F'daqqa waħda smajt mistoqsija li waqfit li qalbi fejn hi Sara martek. Il-vuċi kienet awtoritarja imma ġentili. Abraham wieġeb li kont fit-tinda. Imbagħad smajt il-kliem li kien se jbiddel kollox. Żgur li nerġa' niġi għandek f'dan iż-żmien is-sena d-dieħla u Sara martek se jkollha iben. Ma stajtx inżomm daħka ta' nuqqas ta' kredulità. Jien ikolli wilt. Feta ta' 90 sena? Kien assurd. Ġismi kien ilu li għadda mill-età li jista' jnissel. Ippruvajt insikket id-daħqa tiegħi imma kien tard wisq. Għaliex daħket Sara? Il-vuċi issa kienet soda kważi ta' ċanfira. Hemm xi ħaġa impossibbli għal mulej? Il-biża' ħakimni. Kif kien jaf li kont tħakt? Min kienu dawn l-irġiel? ċħat li kont tħakt imma l-vuċi wieġbet inti tħakt. F'dak il-mument irrealizzajt li ma konniex quddiem sempliċi vjaġġaturi. Kienu messaġġiera divini anġli travestiti ta' bnedmin. Il-weda li kienet għadha kif saret ma kienitx sempliċi xewqa umana imma dikjarazzjoni divina. Meta l-viżitaturi telqu b'qajt sikta nassorbi l-impatt ta' dak il-laqa. Il-weda ta' iben magħmula tant snin qabel kienet waslet biex isseħħ b'mod li qatt ma kont immaġinajt. Abraham u jien ħarisna lejn xulxin taħlita ta' staġib u tama f'għajnejna. Wara deċenji ta' stennija ta' dubji u disperazzjoni, vjaġġ ġdid kien se jibda. Vjaġġ li kien se jittestja limiti tal-fidi u jwassalna biex nesperjenzaw il-qawwa mirakoluża tal-Alla b'mod li qatt ma konna qrafna qabel. Ix-xhur ta' wara żjara tal-anġli kienu qishom fuq roller coaster tal-emozzjonijiet. Fil-bidu kont qisni fuq il-bandli bejn it-tama u n-nuqqas ta' fidi. Kif seta' ġismi li ilu snin ma jaħdem bħal tamara żagħżugħa issa jġor ħajja ġdida. Imbagħad ġara. Is-sinjali żgħar li kont naf minn qabel imma li kien ilu ma jkolli bdew jidhru. Ġismi beda jinbidel. Kont ila. Felu id-90 sena tiegħi. L-aħbar xterdet mal-arma l-kamp. Rajt il-ħarsit tal-aġeb smajt it-paċpiċ tan-nies li ma setgħux jemmnu. Uħud ħasbu li kien bluwa oħrajn sejħulu miraklu. Għalija kien it-tnejn. Kull jum ġab miegħu eġubijiet u sfidi ġodda.
Ġismi għalkemm jien snin donnu reġa' ħajja b'saħħa li ma kontx naf li għad kelli. Abraham b'100 sena kien jieħu ħsibi bimħabba li mliet li qalbi bil-ferħ. Il-bidliet fiżiċi kienu kbar. Zaqqi bdiet tikber, sidri mtela bil-ħalib. Kien qisu żmien reġa' lura u tani żożija oħra. Iżda ma dan ir-rigal ġew ukoll l-irwejjaħ ta' tqala, id-dardir lu ġieħ f'dari Lejja. Kull dwejjaq ma dan kollu kien tfakkira prezzjuża tal-miraklu li kien qed iseħħ ġo fija. Bil-lejl meta kollox ikun kwiet kont inqiegħed idejja fuq zaqqi minn fuqha inħoss il-movimenti tat-tarbija. F'dawk il-ħinijiet kont nitkellem ma' Alla. Mulej aħfir li tal-li ma' minx. Il-weda tiegħek qed isseħħ b'modi li qatt ma stajt nimmaġina. It-tqala f'elu id-90 sena ma kienx biss miraklu bioloġiku. Kienet xhieda ħajja tas-seta talla, prova li l-wedit tiegħu kemm jidhru impossibbli dejjem iseħħu. Kull jum ta' stennija kien jiswa, kull dema mxerda issa saret ferħ. Waqt li kont qed inħejji ruħi għat-twelid paċi kbira ħakmitni. Kont naf li kont se nsir parti minn xi ħaġa ferm akbar minni. Din it-tarbija ma kienx biss tagħna, kienet it-twettiq ta' weda divina, il-bidu ta' nazzjon li kien se jbiddel id-dinja. Il-jum ta' twelid wasal b'qawwa li ma stennejtx. L-uġieħ tal-ħlas kien qisu mewġ qawwi jittestja l-limiti ta' ġismi xieħ. Bat-tidit ta' Abraham insib is-saħħa f'għajnejh mimlija mħabba u tħassib. Il-qwiebel ħadmu bla waqfin leħinhom taħlita ta' staġib u determinazzjoni. Imbotta Sara kienu jħeġġuni. Il-miraklu tiegħek ġej. Baħħar sforz ħassejt it-tarbija tiegħi tiġi fid-dinja. Il-biki b'saħħtu mela t-tinda u dmuħ tal-ferħ niżel ma' wiċċi. Abraham bajnejhim xarba żamli li benna l-ewwel darba. Iżak qed f'leħen baxx leħni maħnuq mill-lejja u l-emozzjoni. Ismu se jkun Iżak li jfisser dak għax Alla ġalna nidħku u kull min jisma' se jidħak magħna. L-inżomm li Iżak f'dirajja kien mument ta' maġija pura. Subajh iż-żar wiċċu perfett, kull dettal kien prova ħajja tas-seta talla. Jien li darba tħaqt bin-nuqqas ta' fidi issa kont qed nitħaq bil-ferħ sħiħ. Il-jiem ta' wara kienu wirja sħiħa ta' emozzjonijiet. Li titgħallem tkun felu id-90 sena ġab miegħu sfidi uniċi. Ġismi għalkemm b'mod mirakolus reġa' ħajja għall-ħlas xorta kien iġorr it-toqol ta' snin. Il-lili bl-arqat it-treddieħ il-kura kontinwa kollox kien jeħtieġ saħħa li kont infittex kull jum falla. Iżda kull sfida kienet tinqeleb bil-ferħ kbir li ma jistax jitfisser meta naraw li benna jikber. Kull tbissima ta' Iżak, kull kisba żgħira kienet iċċelebrata mhux biss minna, iżda mill-kamp kollu. U kien liben tal-weda il-prova ħajja li balla xejn ma hu impossibbli. Hekk kif Iżak kiber rajt fih il-futur li Alla kien wiegħed. Dan it-tifel imwielet minn miraklu kellu fih iż-żerja ta' nazzjon kbir. Id-daħk tagħna bil-ferħ instema' mad-deżert kollu xhieda għal dawk kollha li qatt iddubitaw. Il-maternità tard fleta għalmitni lezzjonijiet profondi dwar is-sabar, il-fidi u l-imħabba bla kundizzjoni talla. Kull jum ma' Iżak kien rigal, tfakkira kontinwa li l-ħin talla u perfett, anke meta ma nifhmux it-toroq tiegħu. Hekk kif nara li Iżak jikber, isir żagħżugħ b'saħħtu u mimli fidi, ma nistax ma nirriflettix fuq il-vjaġġ tal-aġeb li ġabna sawn. L-istorja tagħna tiegħi u ta' Abraham hi xhieda ħajja tas-seta tal-fidi u l-fedeltà talla. Niftakar il-jum meta tlaqna minn Ur tal-Kaldin insegwu sejħa divina lejn art mhux magħrufa. Dak iż-żmien ma stajniex nimmaġinaw il-provi li konna se niffaċċjaw u lanqas il-barkiet li konna se nirċievu. Kull pass tal-vjaġġ tagħna, kull sfida meluba, kull weda mwettqa f'ħajjitna kienet kapulavur tal-grazzja divina. Issa nara kif kull mument ta' dubju, kull dema mxerda, kull daħka ta' ferħ għenu biex isaħħu l-fidi tagħna. L-istennija twila għal-wilt is-sitwazzjonijiet ta' periklu fil-palazzi barranin, it-tensjoni ma' Hagar u Ismael, dawn l-esperjenzi kollha sawruna jippreparawna għar-rwol li Alla kellu riservat għalina. It-twelid ta' Iżak kien aktar mill-twettiq ta' weda personali. Kien il-bidu ta' xi ħaġa ferm akbar. Permezz tiegħu Alla qed iwaqqaf nazzjon, poplu magħżul li se jwassal il-barka tiegħu lill-familji kollha tad-dinja. Meta nħares f'għajnejn ibni nara l-futur li Alla wiegħed. L-istorja tagħna mhix biss dwarna. Ixida għal ġenerazzjonijiet futuri, prova li l-fidi tista' ċaqlaq il-muntanji, li t-tama tista' tippersisti anke fiċ-ċirkostanzi l-aktar improbabbli. Tallimt li t-toroq talla mhux dejjem huma dawk li nistennew imma dejjem perfetti. Issa fl-aħħar snin tiegħi inħoss paċi profonda. Naf li ħajti servi tal-skop akbar. Il-wirt li qed inħallu mhux ta' ġid materjali, iżda ta' fidi soda, ta' fiduċja profonda f'Alla li wettaq il-wedit tiegħu. Hekk kif ix-xemx qed tinżel fuq ħajti nara s-seb ta' era ġdida.
Permezz ta' Isaac u tal-ġenerazzjonijiet li ġejjin warajh, il-pjan talla se jkompli jinfetaħ. Il-vjaġġ tal-fidi tagħna bil-ferħ u n-niket kollu tiegħu sar parti minn storja ferm akbar, l-istorja tal-imħabba talla għall-ħolqien tiegħu. Jien grata ħafna għall-ħajja li għext, għall-imħabba li qsamt, għall-wedi timwettqa u għall-futur li qed jitfassal fl-orizzont. Jalla l-ġenerazzjonijiet li ġejjin iħarsu lejn l-istorja tagħna u jsibu fiha l-kuraġġ biex jafdaw, is-saħħa biex jippersistu u l-fidi biex jemmnu fl-impossibbli. Minn mara bla tfal u bla tama sirt l-om ta' nazzjon. Il-vjaġġ tiegħi ma' Abraham kien immarkat b'sfidi kbar iżda wkoll bi barkit blat. Minn dan kollu tallimt li l-fidi mhix biss li temmen meta kollox sew, iżda li tafda anke meta triq tidher impossibbli. Id-daħka ta' nuqqas ta' fidi li tajt felu id-90 sena nbidlet f'daħka ta' ferħ sħiħ bit-twelid ta' Isaac, xhieda ħajja tas-seta u l-fedeltà talla. L-istorja tiegħi ma tintemx hawn. Tkompli permezz ta' Isaac u tal-ġenerazzjonijiet li ġejjin. Jalla r-rakkont tiegħi jiservi ta' ispirazzjoni għal daw kollha li qed jiffaċċjaw id-deżerti tagħhom, il-ġlied tagħhom li jidher bla tama. Ftakar balla l-impossibbli jsir possibbli. Il-weda li tidher il-bot tista' tkun waslet biex isseħħ b'modi li lanqas biss nimmaġinaw. Żomm il-fidi ibqa' bit-tama u wara l-mirakli jseħħu f'ħajtek. Jalla l-paċi talla li tisboq kull fema tħares qalbek u moħħok. Jalla ssib is-saħħa f'kull sfida u l-ferħ f'kull barka. Salla għali mistana.